Spettaklu indimentikabli ta' Calvin Harris għalaq bil-kbir is-7 edizzjoni ta' Summer Days Malta. Id-DJ popolari Calvin Harris għalaq il-festival li ta' kull sena qed jitniżżel fil-kalendarju bħala wieħed mill-akbar festivals fil-pajjiż. Ta' kull sena Summer Days qed jattira numru ta' artisti internazzjonali, fosthom Luis Capaldi li fetaħ il-festival fil-11 ta' Wissu. Santa Maria u minkejja dik isħana, Summer Days irnexxielu jattratta eluf ta' Maltin Awċin u lilin biex ikawdu l-mużika ta' Ariel Free, Jeremiah Azjama, Tyson O'Brien u DJs lokali DJ Ziggy u DJ Blade. L-Awtorità Maltija t-Turizmu saħqet li dan il-festival għal darb'oħra wara l-abilità ta' Malta li tospita produzzjonijiet internazzjonali ta' profiloli fil-waqt li jsaħħaħ it-turizmu fil-pajjiż.